Malta ġiet ikkonfermata bħala l-aqwa fl-Ewropa fuq servizzi ta' e-government. Dan ħareġ minn rapport tal-Kummissjoni Ewropea u li analizza s-servizzi governattivi online ta' 36 pajjiż Ewropew. Fil-fatt Malta klassifikat l-ewwel punteġġ ta' 96% u ġiet segwita mill-Estonja bi 92%. Meta wieħed iħares lejn il-kriterji kollha f'dan l-eżerċizzju, Malta klassifikat l-ewwel f'kull wieħed minnhom. Dawn jinkludu kriterji bħal dak ta' kwalità tad-diżinn tas-servizz u l-faċilità li bih jintuża mill-klijenti anke fuq il-mobile. F'dan l-aspett is-servizz pubbliku Malti ġie l-ewwel brata ta' 99% li jfisser 11% aktar mill-medja Ewropea. Fil-kriterju ta' trasparenza fis-servizzi mogħtija, Malta ġiet l-ewwel brata ta' 99% filwaqt li l-medja Ewropea kienet ta' 64%. Malta klassifikat l-ewwel ukoll fil-kriterju li jinkorpora elementi tekniċi meqjusa importanti għat-twassil tas servizzi governattivi online. F'dan l-aspett Malta kisbet 98% bil-medja Ewropea tkun 61%. Fil-kriterju li jindika l-aċċessibilità tas servizzi minn pajjiżi oħra, is-servizz pubbliku Malti għal darb'oħra ġie fl-ewwel post brata ta' 90%. Dan ifisser rata ta' 35% ogħla mill-medja Ewropea. B'reazzjoni għal dan ir-riżultat li jikkumplimenta anke dak tal-2020 u snin ta' qabel hekk kif Malta wkoll kienet kisbet l-ewwel post, is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar spjega li dan ir-riżultat u ċertifikat tal-ħidma li saret fl-aħħar snin b'investiment ta' 200 miljun euro fit-teknoloġija bħala parti mill-proċess ta' tiġdid bla preċedent li sar biex is-servizzi pubbliċi jsiru aċċessibbli minn kulħadd u kullimkien. Madankollu Sur Cutajar sostna li l-isfida ewlenija tibqa' li żżomm l-ewwel post sena wara oħra b'Malta tibqa' tagħmel dan quddiem pajjiżi meqjuża ġganti f'dan il-qasam bħall-Estonja u l-Awstrija.